iħarb xaħġa. Kif tafu Simon Busuttilla u tur tal-aħħar żewġ manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista u did-darba peress illi Gonzi jagħmlu kap, jew RCC insomma, jinsab daqsxejn imħabbat, għandu l-festa tal-patata x'jattendi, mur qudisa, ċerimonji, u mhux hekk biss għandu lill-Kristina wkoll. Dak kont qed tinqalleb is-Sunday Times of London u qed inqalleb u qed ngħid aha u Simon u bad qed somm minuta dis-Sunday Times of London. Kif hawn Simon? U għetna niprofa nara minni din il-mara li kien hemm maħħa Simon. U insomma, bad wara ħafna indunajt li ma kienx Simon, kien George Clooney. Però takkab bila għal-jum diġa beda jikteb xi ħaġa u xi noti mid-dar ċentrali dejjem jaslunna. Illum se ngħidulkom l-ewwel 10 proposti li għandu lesti. Eja nibdew naraw l-ewwel proposta. L-ewwel proposta hija dwar il-Port Ħieles. Simon Busuttilli jrid li dan il-port ikompli jespandi b'mod li jidħol iktar il-ġewwa lejn il-ftit li fadal fuq Art of the Zed, iżjed viċin tar-residenti. Issa r-residenti diġa qed jaffaċċjaw qatt inkonvenjenti. Però b'din il-proposta b'Simon Busuttilli Prim Ministru ifisser li l-ħsejjes sa bil-lejl se jiżdiedu b'ħafna jispiċċaw lanqas jalqu għajn majn. Però donnu Simon Busuttilli jieħu gosbi għadin għax anke ridna nqumu bil-lejl naħslu ħwejjeġ, mhux ta' bxejn anke binari ħob jieħu dik in-nasa ħelwa. Ejn ħarsu lejn it-tieni proposta. Fil-ktieb ta' trasparenza Simon Busuttilli qal ma tistax taċċetta rigali ta' aktar minn 150 euro. Jidher li din se jdaħħalha. Però hawn l-istilla tad-disclaimer. Tonio Fenek jista' jieħu arloġġ tal-lira ġew kassar ukoll ħaxol b'xejn fid-dar jew Mario De Marco. L-eċċezzjonijiet għall-uħud hemm din. Imbagħad hemm proposta oħra marbuta max-xorb u sewqan. Reat serju mhux hekk, ħa nara ftit jekk se jżidu l-multi jew xi jgħidu dwar is-sospensjoni tal-liċenzja. Le, jekk tinstab ħati jtuk promotion bħal sindku tar-Rabat Għawder Samuel Azzopardi. U hawn kitiba tar-raġel li hu ODZ iż ODZ. Imma anke hawn disclaimer. Tista' tibni biss jekk tkun viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u trid pixxina. U hija viċi kap mhux tnejn hawn. Però rridu nagħdu attenti ġi bini applikazzjonijiet flow DZ fil-mepa jitlu kuljum u jiġu aċċettati kuljum. Eċċezzjonijiet hemm u ħajibqa' jkun hemm. Spiċċaw l-iskejjel u bqajna bit-traffiku. U mas-sħana tas-sajf iktar tara ikraħ anke jekk raħas il-fuel u l-ispiża tal-air conditioning hija inqas. Allura il-proposta ta' traffiku tinteressana żgur. Anke hawn ħarbex xi ħaġa, hawn qed jgħidilna biex nażlu meta noħorġu bil-karozza. Naqbel u ma tinkwetani xejn. Issa nagħmel bħallu mmur għax-xogħol bir-rota u mbagħad iġibuli l-lanċ bil-karozza. Mela, llum World Car Free Day. Ħaseb aħjar xi darba fil neħu l-karozza. U nużaw xi ħaġa oħra, illum se jgħidx xogħol bir-rota. Hawn xi ħaġa fuq id-Dipartiment tal-Artijiet, però għaddi ma nistax nifhem eżatt x'kiteb. Żgur li hawn miktub imma Jason Azzopardi. Se jħalli fideh mela u iva, mela se jkun Dipartiment f'kuxjenza għax lill-Ernest Tonna laqas laħaq għallu bid-diżabilità li ma taħx garax il-belt. U qed nara wkoll anke fuq id-diskorsi li jsiru fil-Parlament kiteb xi ħaġa. Mhux ovvja daqskemm u bravu jrid jitkellem għal 40 minuta u Claudette Buttigieg ukoll. Però difett kbir illi għandna bħalissa fis-sistema tas-saħħa hija illi l-kura fil-komunità tneħħiet minn mal-Ministeru tas-Saħħa u qiegħda mal-Ministeru tal-Affarijiet Soċjali. Hemmhekk naħseb illi qegħdin noħolqu naqra problem. Mal-anzjani. Mal-anzjani, l-anzjani. Però huwa Dr. Renzo De Gabriele li huwa pigattar. Mhux ovvja li ħaqhom jitkellmu iktar milli kemm irid il-Gvern. Fil-biskit? Dan punt interessanti fuq manutenzjoni. Tajjeb għax il-housing għandha jkollha dan it-tip. Sten, din manutenzjoni ta' każini, tibjid u tikħil minn ħaddiema tal-Gvern.
lil Toni Bezzina jrid itex xi ħaġa. Bawx palu. Proposta li semma b'replika għal budget u tissib f'posta fil-manifest illi qassam lanċ li tfal foqra fl-iskejjel. It-tamajna li ħallija barra forsi jirrealizza li tumiljom jew li tfal ħasibhom ġipsi. U l-aħħar waħda li semma riċentament daħħala wkoll ma jriċ li l-Ministri jsifru Brussell biex imorru għall-laqgħa tal-Parlament. Din insolvu llum malajr, inħallu l-Er Malta f'idejh qasi kollhom biex imorru. Illum ednilkom l-ewwel 10 punti tal-manifest minn noti li ġibna, diskorsi u minn tarif ieħor. Niżvelaw iktar fi żmien li ġej.